Din is-sena ħallejt żewġ siġġijiet vojta, il-qudiem se nħalli 3 b'wieħed ikun għal Francis. Hekk stqarr id-direttur tal-kumpanija ta' Sfinjada Felix Busuttil li viżibilment emozzjonat fisser kif Francis żamm id-dimek dejjem kien hemm sabiex japprezza u jagħti appoġġ lill-artisti Maltin u Għawċin. Ħalli missa ħafna lilu, ovvjament għax issa jiena dal-xogħol li għadda ħallejt żewġ sit vojta għall-om u għall-missieri. Naħseb eventwalment ma jkun għall-produzzjoni tiegħi se nħalli sit ieħor vot għal Francis għax kien dejjem hemmhekk. U l-kważet emozjona ruħi, kien dejjem hemmhekk bil-qiegħda jara kull produzzjoni li kellna, kull waħda. Ġiet nitkellem from 1997 kull produzzjoni, he was always there front row. F'intervista waqt il-programm Net Live, Felix Busuttil spjega li Francis żamm id-dimek kien ilu jappoġġja lill-kumpanija Jada sa mill-2002. Iżda personalment huwa sar jafu lura fit-tmenninijiet, fejn anka iddikjara li Francis kien persuna li joffri l-opportunitajiet lill-artisti Maltin u Għawċin anka fuq livell internazzjonali. Tara bħala tim Malti qed nitkellmu fil-Palace of Fine Arts, which huwa l-isbaħ teatru jeżisti San Francisco, u tarajna thanks to Francis tarajna rappreżentati l-Amerika. Ġifieri u wkoll rrid li l-artisti Maltin anke mlaħa tagħna jiġu esposti wkoll b'mod internazzjonali. Felix Busuttil tenna li Francis żamm id-dimek kien raġel tajjeb immens. What you see is what you get. He was a good man. He was a good man. Il-goodness tiegħu, kif qed dejjem nitkellem, dik it-trasparenza tiegħu li what you see is what you get. U dak li ħajjajlek taf li qed mill-qalb. Intant fit-tmiem il-ġimgħa wieħed se jkun jista' jħalli l-messaġġi fil-ktieb tal-kondoljanzi li se jkun miftuħ għawdex b'turija ta' rispett lejn ix-xogħol li Francis żamm id-dimek għamel tul il-karriera tiegħu.